Fil-leġislatura li għaddiet ġew imwieġba numru rekord ta' mistoqsijiet parlamentari li saru lill-Ministri rispettivi. Dan joħroġ minn tarif li tal-Speaker il-ġdid tal-Parlament Carmelo Abela wara li ġie mistoqsi mid-Deputat Nazzjonalista Michael Piccinino f'dan ir-rigward. L-Speaker qal kif kollox u fuq perjodu ta' 4 snin twieġbu total ta' 34,816 mistoqsija parlamentari minn 36,054 li saru. Dan ifisser li rata ta' rispons mill-Ministri ta' kważi 97% fl-14 il-leġislatura, ġifri dik li ntemmet fl-aħħar ta' April li għadda, simili għal-leġislatura ta' qabilha. Fil-fatt, fit-13 il-leġislatura bejn l-2017 u l-2022 kienu twieġbu 31,577 mistoqsija parlamentari minn total ta' 32,579. Iċ-ċifri konfermaw li l-impressjoni li tipprova tagħti l-Oppożizzjoni Nazzjonalista li l-Gvern jaħrab milli jagħti l-informazzjoni mitluba ma tistax tkun iżjed il-bot mill-verità. Dan minn barra li mistoqsijiet li ma natawx tweġibiet għalihom mill-ewwel ħafna drabi ikunu dawk li tintalab informazzjoni eżawrenti ta' numru ta' snin jew leġislaturi sħaħ mir-rappreżentanti fil-Parlament tal-Partit Nazzjonalista. Diversi drabi inġibdet l-attenzjoni fil-Parlament li ministri ma jkunux jistgħu iwieġbu għal dak mitlub minħabba li jkun jirrikjedi spejjeż u ħinijiet esaġerati mill-ħaddiema taċ-ċivil biex jiġu miġbura. Anka ir-regoli tal-Parlament stess jipprovdu li kemm il-darba l-ispiża biex tinġabar l-informazzjoni mitluba f'mistoqsija parlamentari taqbeż ċertu ammont tal-tweġiba m'għandix tingħata. F'dan ir-rigward it-tlieta fuq il-midja soċjali, il-Ministru Chris Bonnet ukoll giddeb allegazzjonijiet qarrieqa tal-Partit Nazzjonalista li prova jagħti stampa differenti dwar it-tweġibiet tiegħu. Spjega li fil-leġislatura li għaddiet il-Ministeru tiegħu sarulu total ta' 3,904 mistoqsijiet parlamentari u 3,730 minnhom twieġbu kollha. U akkuża l-Partit Nazzjonalista għal strateġija ta' ingann u fakkar li l-elettorat diġà ċaħad din it-tip ta' politika fl-aħħar 4 elezzjonijiet ġenerali konsekuttivi.